Għaddas Ingliż ta' 73 sena tilef ħajtu fl-Star Mater Dei ftit ħin biss wara li ddaħħal fit-taqsima tal-emerġenza f'qagħda kritika. L-Ingliż kien flimkien ma' Ungeriż ta' 32 sena jozzu fiċ-ċirkewwa. Kienu għal-ħabta tal-11 tas-sitt filgħodu x'kien iż-żewġ għaddaża kellhom bżonn l-għajnuna qrib fejn jitrakka l-vapur tal-Gozo Channel. Jidher li l-Ingliż sapruħu f'diffikultajiet kbar u għalhekk niżel jgħin l-għaddas ieħor. Sfortunatament anka l-Ungeriż sapruħu f'diffikultà bil-konsegwenza li t-tnejn kellhom jingħataw l-għajnuna mill-membri tal-Protezzjoni Ċivili. Fuq il-post intbagħtu żewġ ambulanzi illi ħadithom l-Isptar Mater Dei. Waqt illi l-Ingliż miet ftit tal-ħin wara, l-Ungeriż iddaħħal għall-kura fid-decompression chamber. Olandiż ta' 31 sena jinsab fil-periklu li jitlef ħajtu wara li waqa' minn għoli konsiderevoli fajntu fiha. L-inċident seħħ għal-ħabta ta' l-10 sinkwart tas-sitt filgħaxija. Jidher li l-Olandiż żela u waqa' minn fuq l-irduma l-isfel u spiċċa fuq il-blat qrib il-baħar. Fuq il-post issejħet l-ambulanza b'tim mediku kif ukoll membri tal-Protezzjoni Ċivili, iżda minħabba li l-post li kien jinsab fih kien perikolus, issejħet l-assistenza ta' helikopter tal-Forzi Armati ta' Malta. L-Olandiż ittieħed l-isptar fejn kien iċċertifikat illi sofra ġrieħi gravi f'rasu u jinsab fil-periklu tal-mewt. Biż-żewġ inċidenti dawk li seħħew fiċ-ċirkewwa u fajntu fiha infetħet inkjesta maġisterjali.